Il-Kummissjoni Ewropea ġabet Fix-Xejn allegazzjonijiet li ilhom għaddejjin snin dwar roti ta' viżi minn pajjiżna, dan wara xhur ta' stħarriġ min-naħa tagħha. L-għajdut li Malta tat madwar 88,000 viża ta' Schengen u permessi ta' residenza f'Malta lil ċittadini Libjani waslet biex f'Lulju li għadda l-Europarlamentari Taljan Mario Borghezio jagħmel mistoqsija lill-Kummissarju Ewropew għall-Immigrazzjoni Dimitri Avramopoulos. L-allegazzjoni kienet li dawn il-viżi inbijaw illegalment lil ċittadini Libjani biex ikunu jistgħu jiċċirkolaw fl-Ewropa u mhux darba u tnejn li semmew nies qrib il-Gvern fl-allegazzjonijiet li saru. Kull allegazzjoni riżultat infondata u din id-darba hemm konferma oħra. Fil-mistoqsija tiegħu l-MP għamel tiegħu dak li kien biss allegazzjoni u qal li b'dan kollu jistgħu jidħlu nies tal-Istat Iżlamiku fl-Unjoni Ewropea u li minħabba Malta se tkun medda s-sigurtà Ewropea. Il-Kummissarju Ewropew innota li bejn l-2015 u l-2016 Malta lqet is-sezzjoni tagħha tal-viżi fil-Libja, dan bħal pajjiżi membri oħra u għalhekk ma pproċessat ebda viża. Dikjarazzjoni li ġib Fix-Xejn l-allegazzjonijiet ta' Ivan Grek Mintov tal-Alleanza Bidla, l-MEP Anna Gomez u l-MEPs tal-Partit Nazzjonalista. Saħansitra ntqal li l-istatistika dwar viża lanqas tinżamm skont in-nazzjonalità iżda skont il-post minn fejn issir l-applikazzjoni. Indikazzjoni oħra ta' kemm il-kwistjoni ta' 88,000 viża ma kienet xejn għajr allegazzjoni infondata. Fuq kollox kien iċċarat li l-Kummissjoni Ewropea m'għandha ebda informazzjoni dwar l-allegazzjonijiet li saru.